fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li maħabba tal-Alla l-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Din it-tislima minn hawnhekk is-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu tasal fi qlub ta' dak kollha barra mis-Santwarju barra mill-ħsutna. Din it-tislima ta' ferħ, ta' grazzja, ta' kuraġġ li jilmu lej lesta lina llum. Għalhekk niftħu qalbna biex il-kelma li nisimgħu tkun għalina ta' tama sħiħa biex ngħixu din il-ġurnata fil-ferħ, fis-serenità, anke fid-tbatijiet u l-problemi li l-ħajja umana tippreżentana. Għalhekk li naqdu mal-mulej inħalluh imexxina fit-triq tal-verità tiegħu ta' mħabbtu. Nitolbu maħra allura anke taħtijietna biex tiċċelebraw kif jixtraq din il-laqgħa mal-mulej. Mulej, int il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int il-ħobs tal-ħajja tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int l-imħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Il-Quddisa din nofruha b'sufraġġju ta' Marija, Nazzarenu u l-familja mifsud. Nitolbu u Alla bil-qawment ta' Kristu mill-imwiet int iġġeddidna għal ħajja ta' dejjem. Erfana lejn l-awtur tas salvazzjoni tagħna li qiegħed fil-lemin tiegħek biex meta hu s-Salvatur tagħna jiġi fil-kobor tiegħu int titbes il-lejna tal-ħajja bla tmiem lil dawk li tajthom tweli ġdid fil-magħmudija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Pawlu kien f'Korintu, billej derlu l-mulej u qallu: la tibżax imma tkellem u tiskoċċ, għax jiena miegħek u ħadd mhu se jmid idu fuqek biex jagħmillek il-ħsara, għax poplu kbir hawn għalija f'din il-belt. Pawlu għatem sena u 6 xhur jallimhom il-kelma tal-Alla. Imma meta Galjon sar prokonslu tal-Akja, il-Lut qamu għalenija kontra Pawlu, tellawh quddiem il-qorti u qalu: dan il-bniedem qiegħed jipperswadi lin-nies biex iqwimu lill-Alla kontra l-liġi. X'ħin Pawlu kien se jiftaħ fommu, Galjon qal lil-Lut li kieku kien hemm xi ħtija jew delitt kien ikun hemm raġuni li nismakom bis-sabar kollu lilkom il-Lut. Imma jekk din il-kwistjoni dwar kliem u ismijiet u liġi tagħkom arawha intom. Jien ma rridx nagħmilha ta' mħallef fi ħwejjeġ bħal dawn u bagħthom il-barra mill-qorti. Imbagħad il-koll qabdu f'sosteni il-kap tas-sinagoga u tawh xeba quddiem il-qorti. Imma Galjon ma ta' ebda każ ta' dan. Pawlu baqa' hemm għal ħafna ġranet, imbagħad infiret mill-aħwa u rħewla bil-baħar lejn is-Sirja. Kellu miegħu il-Priscilla u l-Akwila. F'Kenkri għata xaru għax kellu weda. Il-kelma tal-mulej. Alla Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċaċpu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lill-Alla,
għax il-mulej loli u tal-biża' sultan kbir fuq l-art kollha. Alla sultan tal-art kollha. Irrażżan il-popli taħtna, il-ġnusi qiegħed taħt riġlejna u jażilna l-wirt tagħna, il-gburija ta' Ġakob, il-maħbub tiegħu. Alla sultan tal-art kollha. Tela Alla bajjat ta' ferħ, il-mulej bid-daq ta' trombi. Għannu lill-Alla għannu lis-sultan tagħna għannu. Alla sultan tal-art kollha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Messija kellu jbati u fit-tielet jum iqum mill-imwiet u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, intom qed tibku u tinew, iżda d-dinja qed tifraħ. Qatt iġġarbu n-niket, imma n-niket tagħkom qatt jitbiddel fena. Il-mara meta tkun ser tilet tħossha mdejqa għax tkun waslet is-sija tagħha. Iżda meta tkun tweldet it-tarbija ma tiftakarx iżjed l-uġigħ fil-ferħ li twieled bniedem fid-dinja. Hekk intom issa li tħossukom imdejqa, imma qatt nerġa' narakom u qalbkom tifraħ u l-ferħ tagħkom ħadd ma jieħudulkom. F'dak il-jum xejn ma tistaqsuni. Il-kelma tal-mulej. Waħda mill-problemi kbar, biex forsi l-ewwel waħda, hija id-tbatija, l-uġigħ, problemi. U quddiem din ir-realtà faċli nistgħu nitilfu is-sens ta' ħajjitna, is-sens ta' dik is-sitwazzjoni. Għaliex id-tbatija min irida? Alla jew il-bniedem li kien ittentat mill-ispirtu tal-ħażen? U n-natura tagħna illum, mhux illum biss, minn meta il-bniedem sar bniedem sa lun u sal-aħħar, dejjem kull persuna għandha ġlieda kbira quddiem id-tbatija. Kif se nsolvuha? Kif se ngħixuha? Il-kelma tal-Alla hija dejjem ta' kuraġġ li tagħtina is-sens kif ngħixu id-tbatijiet tagħna, għax hemm tbatijiet li nistgħu nfejquhom u hemm tbatijiet ma nistgħux. Allura anke hemmhekk il-kelma tal-Alla tenna biex naffrontaw dik is-sitwazzjoni. U x'jgħidilna l-mulej? Aħna li nisimgħu l-quddies kuljum dan l-aħħar ġranet fil-Vanġelu ta' San Ġwan tkellem ċar u anke llum illi jgħidilna il-ferħ tiegħi huwa l-ferħ tagħkom u l-ferħ tagħkom intijulkom fil-milja tiegħu, jiġifieri il-veru ferħ. Jgħidilna wkoll li se jkollkom l-Ispirtu Santu anke f'dan iż-żmien preparazzjoni lejn il-velja lejn il-festa tal-Pentekoste, jiena narrafkom il-verità kollha. U l-verità dik li tmexxikom, dik li ddawwalkom. U jgħidilna wkoll illi
natikom islem tiegħi u tiegħi mhux bħal dawk li jagħtukom il-bnedmin. U llum jgħidilna illi qatt bagħtu imma d-bagħtija tagħkom qatt tinbidel fil-għejna. U ġabilna eżempju klassiku kif id-bagħtija issir ukoll kważi motivazzjoni, raġuni ta' fer. It-twelid minn intom l-ommijiet speċjalment tgħixu dik it-tbatija fiżika u morali dak il-moment, imma dik it-tbatija titbiddel ferħ għax il-frott ta' mħabkom taraw sar ħaġa reali, vera, umana tal-laħam. Wak il-ħajja taħna bil-fidi il-batija kollha nistgħu naffrontaw mod differenti. Jien naħseb illi kull wieħed u waħda minna dejjem għadna mulej imma għaliex lili din it-batija. Għaliex it-batija ta' tant innoċenti, speċjalment dik it-batija ta' tfal u l-bqija. Veru, hija domanda umana. Imma quddiem realtà umana hemm ukoll id-dawl tal-verità tal-mħabba tal-Alla. Il-qaddisin għalmuna illi wara li ngħidu għaliex din it-tbatija mulej qed tagħtini, tagħmel din id-domanda, bad nagħmlu domanda oħra. Mulej b'din it-tbatija xi trid tagħtini, xi trid tgħidli? Anke Ġesu għex it-tbatija bil-passjoni u l-mewt fuq is-salib ma x'ġara, għamel li wiet. Rebaħ it-tbatija, rebaħ il-mewt. U aħna li nemmnu fih nistgħu illum indawlu dik is-sitwazzjoni ta' tbatija f'opportunità biex nitkellmu iktar mal-mulej, anzi inħallu l-mulej idawalna biex jagħtina sens seren anke quddiem it-tbatija fiżika tal-mart u l-bqija. Għaliex? Għax il-ħajja tagħna hija limitata. Kristu għedna il-milja tal-ħajja u din il-milja ta' tkun magħna għall-eternità. Sant Wistin jgħid, anke San Pawl jgħid x'inhi t-tbatija ta' din il-ħajja għall-ferħ li jagħtitina Alla għal dejjem. Għax aħna ta' umani naħdmu biss f'dawn il-50 sena, jew inqas, jew iktar, jew 100 bqija fuq l-art. Imma dik hija il-bidu tal-ħajja, mhijiex il-milja. Għalhekk hija t-tama u din it-tama nistgħu wkoll ngħixu għallun illi nbidlu daqsxejn l-ottika tagħna illi dik it-tbatija li għandek bil-fidi u bit-twemmin li l-mulej qiegħed magħna, dik it-tbatija ma tfarrakniex, ma tkomplix taffiġna, imma nerfewha. Aħna l-Maltin ngħidu nġorru il-salib. Is-salib ma rridux nġorruh, irridu nagħmquh, inħobbuh biex ma jfarrakniex. U hawnhekk hija l-kelma tagħna li tenna għalhekk għalina Ġesu għedna jien se nkun magħkom dejjem, speċjalment fl-Ewkaristija. Allura l-Ewkaristija l-quddiesa ta' kuljum trid tenna biex quddiem id-diffikultajiet umani li nsibu hemm l-imħabba ta' Alla, hemm il-ferħ ta' Alla, hemm il-preżenza ta' Alla. Għalhekk jgħidilna illi id-tbatija tagħkom qatt titbiddel fil-għejna. U millum tista' titbiddel illi tgħix nerġa' nirrepeti b'mod seren is-salib ta' kuljum tagħna. Din hija qdusija, dan huwa s-sens tal-ħajja umana għax Alla għalhekk ħalqna xbija tiegħu u xbija tiegħu aħna rajnija fil-ħajja ta' Ġesu illi mad-tbatija u mal-mewt bidlet ferħ, glorja u serenità u paċi fil-qalb.
Ħuti eżies, flimkien nitolbu l-Alla missirna id-don tal-fer tal-Ispirtu ta' Ibnu Ġesu il-xort biex jimlina b'koraġġ li id-dwejja ta' issa ma huwa xejn ħdejn is-seb li jidher fina fil-waqt li ntennu mulej int it-tama tagħna għall-insara walina li jbatu għax huma laħen profetiku kontra l-inġustizzja u l-moħrija nitolbu għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha u biex int missier tbiet mid-dinja kull teddida ta' gwerer, inġustizzi u disgrazzi nitolbu. Għall-ommijiet li sejrin jagħtu l-ħajja lil ridhom ġodda biex int mulej tagħtihom il-fer u jkollhom trabi qawwijin u sħaħ nitolbu. Għalina biex bl-Ispirtu Santu ifejjaqna mid-batija li tiġi mis-sitwazzjoni tad-dub u tagħtina fer tal-ħelsien ta' wlet Alla nitolbu. Bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu, irresqu l-intenzjonijiet tagħna u ta' ħafna li jitolbuna biex minn hawnhekk is-santwarju nitolbu l-barka ta' Alla permezz ta' Marja. U l-barka tista' ssir eżis ħbieb li aħna ngħidu bħal Marija, ikun minni skont kelmtek u quddiem is-salib id-batija dan ikun iktar ħafif għax ma nerfgħux waħdu. Għalhekk nitolbu biex il-fidi tagħna u t-tama tagħna fil-mulej tkun dejjem qawwija. Nitolbu mulej inti t-tama tagħna. U fis-silenzju irresqu wkoll it-talb personali tagħna. U Alla, int qed fil-qalb tal-bniedem id-doli tal-intelligenza u r-rida ħilsa. Ibatilna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex imexxina lejn il-verità sħiħa ħalli nkunu nistgħu nissejħu dixxipli ta' ibnek u li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan il-ħobs qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-imbit, jieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu. Għax fit-tjubita jtajtna dan l-imbit qegħdin nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsiralina x-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ħen mulej għal-familja tiegħek wilqa l-offerta li qed tagħmillek fuq dan l-altar. Għatija l-għajnuna u l-ħarsien tiegħek biex ma titlifx il-grazzja li qalet u tasal għall-lejna ta' dejjem fil-ġenna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l-fuq, niżukħar lill-mulej Alla tagħna, sewwa u xira ta' sew mulej tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dalgħodu nistqarru l-glorja tiegħek iżda ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie issakrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. U bl-offerta tal-ġisem tiegħu fis-sakrifiċċju veru tas-salib
tem is-sakrifiċċji kollha ta' qabel. U waqt li ntela fidejk għas-salvazzjoni tagħna sar għalina il-qassis, l-altar u l-ħaruf. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerret mad-dinja kollha, il-bnedmin kollha jimtlew bil-għejna u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla għejda itennulek qaddis. Murejja tal-eżerċiti, smawet u l-art, il-glorja tiegħek. Osanna fil-għolu tas-sema, mbierek minn ġej fi semilej, osanna fil-għolu tas-sema. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex mirraj ħibati ħal-ħobs, ratt il-ħaj, qasam tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħaj tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-awmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek bolej il-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodurek ħaj, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex tagħduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisew wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisew id-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa l-jum, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministru u l-poplu li jint ksib talik. Ftakar f'ħutna u qrabatna dawk li raqdu bit-tama tal-qawmien. Daħħal il-mejtin kollha quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazzom Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Prega u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nfrebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ġesu għarrafna l-imħabba ta' Alla u għallimna insejħulu missierna. U jekk nemnu verament li Alla l-missier tagħna quddiem ir-realtà ta' tbatija m'għandniex naqtaw qalbna għax qiegħed magħna u kapaċi jbiddel f'serenità id-tbatija ta' kuljum. Fidi nitolbu kif huwa stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saldnata, ikun li trid int kif is-sema jiddoflar. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u la ddaħħalniex fid-li ġrib iżda ħlisna mid-deni. Aħlisna nitolbuk mulej min kull deni, għatina fi tiba tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom islem nagħtikom islem tiegħi. La tħares lejn id-dubet tagħna,
iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslem u laqda li jint trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi ta' Ġesu tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem u d-dam ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarbu bihom ikun jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħarf Alla mulej Ġesu Kristu. Danu Ġesu ir-rebbieħ fuq il-mewt. Danu il-ħaruf Alla li jneħħi d-nubet ta' dinja. Ħejjin aħna l-mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Alleluja. Il-Kristu tal-ħejja, jissid wis-sultan, bebi fuq il-mewt, għawitu setan, nannu għalenija, glorja u forjija. Kristu għammi l-mewt, Kristu jsalta l-ħaj, Qegħdin fi żmien tal-Għid, f'tennija tal-festa ta' Pentekoste li Ġesu jagħtina l-Ispiritu tiegħu. Nitolbu flimkien u nfaħruh ta' dak li ċċelebrajna biex il-qawwa ta' Kristu xorx tagħtina il-kuraġġ li inħobbu s-sitwazzjoni tagħna anke fit-tbatija. Għalhekk ngħidu għat li darbiet. Il-mulej għam tassew mill-wiet, Alleluja, Alleluja. Il-mulej
Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Il-mulej għam tassew mill-wiet, alleluja, alleluja. Nitolbu. Xerred dejjem mulej il-lejna tijek fuq dawk li jinti salva u zommum taħt il-ħarsien ta' mħabtek biex dawk kollha li nfdew bil-passjoni ta' ibnek jibqgħu jġarbu l-fer tal-qawmen tiegħu u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Għal darb'oħra qabel il-barka bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu li naqdu l-kol flimkien bid-devozzjoni tagħna, bit-talb tagħna quddiem id-dbatijiet ta' ħajjitna kif ħafna jitolbuna fiċċjalment fi qrib ta' mument ta' tbatija xi operazzjoni jew mewt. Nafdaw fil-ħnina kbira tagħha. Għalhekk nitolbuha u ngħidu flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ommalla, tlobalina metimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr seba', Madonna ta' Pinu, Sultana ħarstek fuqna dejjem dom. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Sant. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wa ta' mejju l-om tagħna Marija.